Eccellenza, Hudi, insemmilkom, għakom għal din l-Assembleja Dioċezana li l-iskop tagħha huwa li aħna nagħtu l-kontribut tagħna l-kol kemm aħna għal pjan pastorali għall-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtaqt nagħmel introduzzjoni propju fuq hekk. Jekk wieħed jara ftit il-kummenti li għamel Papa Franġisku kemm ilu Papa rigward l-ippjanar pastorali jew rigward pjan pastorali ta' dioċesi, jibqa' skantat xi ftit bit-ton ta' kritika tal-Papa. Min kliemu li l-Papa taħsbu allerġiku għall-ippjanar pastorali u żgur kliem provokattiv. Ħansemmi pereżempju x'qal fis-16 ta' Novembru ta' sentej ilu, il-kwota lilu. Is-Sant Natalla hi tħabbira ta' ferħ imma sempliċi. Is-Sant Natalla tikber fis-satra, tikber fina bil-moħbib ħażerrija li tintefa' ġol-art biex tmut u tagħti l-ħajja. Iżda min ikabbar fina diżerrija? Min iwarrada? U Alla l-Ispiritu Santu li hemm ġo fina. L-Ispiritu li huma nswed, umli, ubidjenti u sempliċi. Huwa l-Ispiritu li kabbar fina s-Sant Natalla, mhux l-affarijiet kbar jew il-pjani pastorali. Araw x'qal fit-22 ta' Jannar tal-2016. L-ewwel dmir tal-isqof u li jkun ma' Ġesu bit-talb. Infatti l-ewwel dmir tal-isqof mhux dak li jfassal il-pjani pastorali, le, huwa t-talb. Dan huwa l-ewwel dmir. Filwaqt li t-tieni dmir u li jkun xut. Jiġifieri jipritka s-salvazzjoni li ġabilna l-mulej. U riċentement ukoll fid-9 ta' Mejju ta' din is-sena meta għamel id-diskors fl-Assembleja Dioċesana ta' Ruma u tkellem fuq il-bżonn li l-Knisja tisma' lin-nies u qal prattikament għalkemm mhux qed nikkwota hawnhekk illi rridu nesqu lejhom b'qalb miftuħa mhux bil-pjani pastorali f'idejna. Sejjena li s-snin għallem fuq il-pjanar pastorali u l-valur tiegħu kif inħossni quddiem dan il-kliem tal-Papa. Ħanejt il-verità, inħossni tajjeb ħafna. Illa għaliex naħseb nifhem almenu x'irid jgħid il-Papa u naqbel ħafna ma' dak li qed jgħid. Għax naħseb li meta tinżel fil-font tinduna kemm il-Papa qed jgħid ħaġa importanti ħafna. Il-Papa mhux kontra l-ippjanar pastorali, jew li tagħmel pjan pastorali, mhux kontra dak li ħeġġeġ Papa Giovanni Paolo II fl-Ittra Apostolika Novo Millennio Neunte meta qal inħeġġeġ lir-rgħajja tal-knejjes lokali biex blajnuna tal-oqsma kollha tal-poplu tagħha jippjanaw fiduċja l-iżvilupp ta' triq pastorali. Papa Franġisku mhux kontra dan, imma kontra li wieħed ma jifhimx x'inhu pjan pastorali f'kuntest ta' Knisja. X'tip ta' pjan pastorali kritika l-Papa? U kontra pjan pastorali li jagħtik l-illużjoni li se jsolvi l-problemi kollha ta' dioċesi u li joħloq is-sensazzjoni li s-salvazzjoni qiegħda fi pjan, flok fi Kristu. U kontra pjan pastorali li jifhmuh biss l-esperti u l-ispeċjalisti. U kontra pjan pastorali li jirrendi lill-operaturi pastorali funzjonarji li jimplementaw biss dak li hemm miktub. U kontra pjan pastorali li tant fih dettalji li fil-fatt aktar ifixkel milli jgħin. U kontra pjan pastorali li jagħlaq il-viżjoni u
u li jinvoka lill-Ispiritu Santu aktar biex ikun dak li jittimbra l-pjan bl-approvazzjoni tiegħu milli dak li kontinwament qed jispira il-mixja tal-Knisja. Kull min għandu għal qalbu li pjanar pastorali fil-kuntest ta' Knisja mhux biss ma jiskoraġġix ruħu bi kliem il-Papa, imma jaraħ bħala barka għax jgħin biex il-Knisja jkollha idea ħafna aktar ċara. X'tip ta' pjan pastorali nixtiequ skont l-indikazzjonijiet ta' Papa Franġisku. Nixtiequ pjan pastorali li l-ewwel nett jiddisponi li Knisja f'Malta biex tkun qalba miftuħa s-sinjali tal-Ispirtu Santu u l-enfasi ikun kontinwament fuq dan. Nixtiequ pjan pastorali li jagħti viżjoni u direzzjoni li Knisja f'Malta u jfisser kif se nimxu f'din id-direzzjoni u bliema prioritajiet. Nixtiequ pjan pastorali li jiftaħ mhux li jagħlaq. U għalhekk li jkun iħeġġeġ il-kreattività u d-diversità. Nixtiequ pjan pastorali li joħloq proċessi biex il-Knisja f'Malta tkun Knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja, li toħroġ il-barra bla biża' kif jispjega tant tajjeb Papa Franġisku f'Evanġelii Gaudium. Nixtiequ pjan pastorali li matul dawn is-snin ikompli jiżviluppa id-disċerniment ekklesjali u s-sinodalità f'kontinwità mal-esperjenza ta' Knisja f'Malta fis-Sinodu Djoċesan fejn dejjem għandna dik in-nixxija ta' ħajja ġdida. U għal dan li ltqajna f'din l-Assembleja Djoċesana mhux se jkun ippreżentat illum pjan pastorali lest, imma working document li hu diġà frott ta' proċess ta' disċerniment u ta' partiċipazzjoni wiesa'. Kif tistgħu taraw fil-programm, l-Assembleja se tkun imsejħa biex tagħti l-kontribut tagħha b'mod attiv, speċjalment permezz tal-working groups. Dan il-kontribut se jgħin biex fil-ġimgħat li ġejjin pjan pastorali tal-Arċidjoċesi mbagħad ikun iffinalizzat u f'Jannar ikun ippubblikat. Papa Franġisku meta tkellem fl-Assembleja Djoċesana ta' Ruma f'Mejju ta' din is-sena ħeġġeġ li dawk preżenti għanekwatarju s-Sabit-Taljan chiediamo al Signore la grazia di non cadere in una diocesi funzionalista. Nitolbu lil Mulej għal dan, nitolbuh biex jagħtina hu id-dawlu l-għajnuna tiegħu ħalli nkunu qegħdin inwieġbu tas-sew għas-sinjali tiegħu fl-istorja f'din il-mixja ta' disċerniment ekklesjali bħala Knisja waħda fi vjaġġ wieħed. Grazie.